Clayton Fava ta' 32 sena li jgħix ħażabbar inżamm taħt arrest wara li bieġeb ħatili fis-sigħat bikrin ta' filgħodu tal-25 ta' Jannar għamel ħsara fuq 5 vetturi parkjati f'ħażabbar bil-għan li jisraq minn ġo fihom. Id-difiża appellata sentenza sospiża iżda minħabba natura riċediva tal-imputat din it-talba ġiet miċħuda. Intalab ukoll biex l-imputat jingħata l-kura u l-għajnuna għal vizzju ta' droga li ntqal ukoll li kien ir-raġuni għal dan ir-reat. Is-sentenza se tingħata fit-8 ta' Frar. Fadi SB Xilig, raġel ta' 35 sena minn Libja inżamm taħt l-arrest wara li tressa il-qorti Mixli li rreżista lill-pulizija b'mod vjolenti fl-Assa tal-Imsida, tant li żamm lill-awtoritajiet milli jagħmlu xogħolhom u fl-istess qassa mill-ħsara fuq bib tal-ġieġ. It-tivisa ma talbitx għal ħelsien mill-arrest minħabba li l-imputat m'għandux indirizz fiss f'pajjiżna.